Is-sena 2017 mistennija tisboq ir-rekord miksub tul is-sena l-oħra fejn jidħlu l-liċenzjar ta' kumpaniji tal-gaming f'pajjiżna. Dan qalu l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Logħob Heathcliff Farrugia f'kummenti li ta' lil One News. Is-Sur Farrugia spjega li minkejja l-bidla fil-liġi li kompli tissaħħaħ l-iskrutinju li jsir fuq il-kumpaniji tal-logħob, din is-sena mistennija tkun l-aqwa waħda s'issa għall-awtorità. Is-sena 2018 kienet sena pożittiva ħafna għall-awtorità kemm bħala numru ta' liċenzji li ħriġna, kif ukoll bħala l-introjtu dirett li daħlet l-awtorità. Fil-fatt, fis-sena 2018 nistgħu ngħidu li dan tal-aħħar kienet sena rekord għall-awtorità. Il-kap eżekuttiv tal-awtorità kompla jispjega li tul is-sena 2018 l-awtorità ħarġet 93 liċenzja u bħalissa hemm madwar 130 applikazzjoni pendenti. Aħna bħalissa qegħdin nipproċessaw għandna 134 illi liċenzja qegħdin nipproċessaw. Dan ma jfissirx illi kollha ħajħdu liċenzja x'ikun hemm numru minnhom illi aħna nirrifjutaw. Però numru tajjeb ħafna. Huwa kompla jispjega li minn din is-sena l-awtorità bdiet topera bil-liġi ġdida li ssimplifikat il-proċess li kumpanija tkun tista' tapplika sabiex topera f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.